Meta l-erba fil-għaxija l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kompla jiddiskuti l-espropriazzjoni tal-art tal-Fekruna għal aktar minn 4 miljun euro l-sit ta' stabiliment kien imiss li jixet is-sit innifsu Raymond Vella. Fix-xhieda tiegħu Vella konferma li għall-art tal-Fekruna ngħata żewġ artijiet, waħda fis-Swieqi u oħra f'San Ġwan. F'San Ġwan ikkonferma li bieħ numru ta' plots li ttellaw vilel u qala 3 miljun euro. Il-prezz globali tal-konvenju kien 2.8 plus fi tal-Aġenzija. Il-prezz globali tal-konvenju kien 2.8 miljon. U kien fi tal-Aġenzija barra dak. Li kienet ta' kemm jekk? Ta' xi 200,000. Ta' xi 200,000. Ġieli fi tal-Aġenzija kienet over and above il-total kien 3 miljun. Nervuż u anki xi kultant ġibdulu l-attenzjoni kemm semma l-flus u l-interess tan-negozju tiegħu, is-Sur Vella saba bitqila jgħid jekk sarux l-accounts tal-kumpanija tiegħu Fekruna Limited. Tant li kellu intervjeni l-avukat tiegħu biex Vella ma jinkriminax lilu nnifsu. Sorry Mr. Chairman, naħseb li d-domanda tista' tinkriminaħ. Trivjalment ma tinkriminaħ. Id-domanda hija it's very harmless id-domanda għax daħħalhom u daħħalhomx ma nafx, però tista' tinkriminaħ b'xi mod jew ieħor. Id-domanda? Tinkriminaħ għax. Ġem penali. Kollegi. F'każ li ma nistaqx l-ekka. Jiena nifhem. Fl-istess kumitat is-Sur Vella li bil-ftehim li sar miegħu fi żmien l-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi it-taxpayer Malti seta' franka fuq miljun euro qal li fi żmien Gvern Nazzjonalista kulħadd kien jiżviluppa bla skrupli. Naqblu criteria li fiha ma tista' tibni xejn? Hekk ngħidu. Ma xinna raħat jibni. Issa Moment. Konta l-ħator jibni u? U dejjem major projects, prova dik, prova l-oħra, ħallew nimdendel. Għal-mistoqsija tad-deputati fuq in-naħa tal-Gvern dwar kif dan il-ftehim sar 4 ijiem qabel l-elezzjoni tal-2013, is-Sur Vella konferma li beża li se tinqaleb il-folja. Bdejt nħares li qed toqrob l-elezzjoni. Se jiġri ma nafx. Sa dan it-tant taħt ġurament spikkat l-iskumdità li bija tkellem is-Sur Vella li anki spiċċa affaċċjat minn affarijiet mhux veritieri li qal u ġie konfrontat bihom mill-Awditur Ġenerali. Dan fil-waqt li għal ħafna drabi sostna hekk. Percentaġġ. Ma nafx. Ma niftakarx. Għadejna minn dak il-proċess, ma niftakarx. Ma tiftakarx? Ma niftakarx. U għattina li għadha tiegħek Fekruna Limited. Ma niftakarx li għaddejna dak il-proċess.